Lorenz Gonzi se jkun qed jirritorna lura Malta mill-btalla privata tiegħu minħabba l-aħħar ġrajiet fil-Libja. Huwa se jaħlaqa tal-kabinet waqt li dalgħodu beda jaħdem il-Kumitat ta' Kontingenza tal-Gvern. Dan huwa kumitat jġib flimkien il-nies kollha tas-saħħa, tas-sigurtà, tal-intern f'pajjiżna, l-uffiċjali li iktar għoljin biex jekk jinqala xi ħaġa aħna nkunu nistgħu nieħdu d-deċiżjonijiet kollha li jkun hemm bżonn fiċ-ċirkostanzi. Dak beda jiltaqa' illum. Sa dan it-tant il-Partit Laburista fakkar lil daw kollha li ċarġu demmu mal-kawża li kienu jemmnu fiha matul dawn is-sitt xhur ta' ġlied. Il-kelliem ewlieni Laburista għall-affarijiet barranin George Vella qal il-poplu Libjan għandu josdan il-ħelsien ġdid li qed jakkwista b'tant batija. Illum qegħdin nifirħu l-Kunsell Nazzjonali Transitorju u qegħdin nawgurawlu li dan issa jara li tiġi imposta l-liġi, tiġi imposta il-faċilità ta' drittijiet tal-bniedem, il-ħarsien tal-opportunità ta' kulħadd u li jkun hemm anki the rule of law. Il-kelliem ewlieni Laburista jgħid li l-Partit Laburista jinsab ottimist li l-Libja ġdida li qed titwieled se tkun sieħeb siewi sotta Malta fil-kooperazzjoni bejn iż-żewġ popli. Nkunu lesti li ngħinu l-poplu Libjan, x'aħna mal-poplu Libjan dejjem kellna l-aħjar relazzjonijiet u nawguraw li jissaħħu relazzjonijiet kemm bilaterali u kif ukoll flimkien fora internazzjonali ħalli ngħinu u naħdmu flimkien ħalli jkun hemm iktar stabilità u prosperità fir-reġjun tal-Mediterran. Sa dan it-tant il-President tal-Kommissjoni Ewropea José Barroso ħeġġeġ il-mexxej Libjan Muammar Gaddafi biex jaċċetta r-rieda tal-poplu jwarrab. Min-naħa tagħhom il-Movement Graffiti qal il-pajjiż Libjan għandu jara bidla lejn stat demokratiku fejn in-nies ikunu liberi mill-oppressjoni.